Huma 49 il-persuni li ġew irreġistrati pożittivi għal COVID-19 bejn l-erba' u l-ħamis, dan fil-waqt li ma kienu rrapportati ebda mwiet kawża tal-COVID fl-aħħar sigħat, bin-numru ta' vittmi b'hekk jibqa' dak ta' 797. Fl-istess 24 siegħa fiqu 120 persuna, u allura n-numru ta' każijiet magħrufa bħalissa huma 625 biex qed tkompli x-xejra ta' tnaqqis fin-numru ta' persuni pożittivi għal-COVID fil-Gżejjer Maltin.